Ant il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Gregg daħlet riżenju oħra din id-darba waħda fit-tmexxija tal-partit. Rosalind Borch-Knight issa rreżenjat minn Segretarju Internazzjonali tal-Partit wara li kienet irtirat il-kandidatura tagħha l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Borch-Knight kienet meqjusa bħala waħda li kienet lejali lejn il-fazzjoni ta' Adrian Delija u nies tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil kienu ħadu pjaċir b'dan l-iżvilupp minħabba li Borch-Knight kienet ta' Delija. Fil-fatt, Christoph Zweiger, attivista Repubblika u li jippreżenta l-programmi online tal-istess grupp, kien uża Twitter biex jgħid l-aħbar li Borch-Knight irtirat il-kandidatura tagħha żgur li ma kienx l-ara aħbar li ħarġet. Borch-Knight iżżid mal-lista ta' riżenju irtirar mill-partit ta' Bernard Gregg. Il-ġimgħa l-oħra Herman Schiavone qal li ma jridx jikkontesta fl-elezzjoni ġenerali li jmiss mal-Partit Nazzjonalista. Dan għamlu wara Thérèse Comodini Kakija li wkoll daqqet l-irtirata. Dan apparti riżenji oħra bħal Jonathan Dingley li riżenja minn Kunsillier Nazzjonalista fl-imqabba u Tiffany Abela Wedge u George Muscat irtiraw ukoll il-kandidatura tagħhom minn mal-Partit Nazzjonalista. Abela Wedge kienet sostniet li tħossha maqtuwa mill-Partit Nazzjonalista wara li stqarret li qalqula ħalqa meta semmit temi marbuta man-nisa, filwaqt li George Muscat irriżenja mill-Partit ta' Bernard Gregg wara li l-Partit Nazzjonalista għamel għalih għax faħħar il-fasferi bejn iż-żewġ gżejjer.